8 immigranti nqabdu fil-ogdu għabbord vapur tal-containers li daħal fil-port hiles ta' Malta. U mifum li l-immigranti telaw abbord il-vapur li kien fit-triqtu minn Spanja, izda telaw abbord il-bastiment fil marokk għal kemmux mux maruf jakku mish kolla marokini. Net news u għanformat li l-immigranti nħbew f-container minnom izda fxihin waqt il-vjaċ ħarġu minnu kienu għal-ħabta ta' 10 ta' 2 fil-ħodu għara l-vapur kien wasal Malta meta numru ta' polizija fuq il-terminal biex jevalwaw il-situazzjoni e kif il-kaptan ta' vapur kien għet jinsisti li l-immigranti jitnizdu immedjatament. Madan kollu l-vapur mux reġistrat f għal-daqstant l-autoritajiet Maltin ma setta uxiti għabort il-bastiment li huwa taħt ġurisdizzjoni ta' pajjiż ieħor.